Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Sellem, Mr. Speaker, membri parlamentari, il-ħaddima hawnhekk u daw kollha wkoll li segwuna permezz tal-television tal-Parlament. Hi okkażjoni sabiħa ħafna ninġabru flimkien għal-festa tal-Madonna tad-Dururi li tiġi għada, aħna niċċelebrawha fil-parroċċi għada, imma llum naturalment għal min jaħdem jiċċelebra llum għax għada festa nazzjonali wkoll. Hija sabiħa għaliex Malta għandna din il-rabta mal-Madonna tad-Dururi. Imma sibiex postijiet oħra f'da żmien għax il-festa tiġi ċelebrata aktar ta' f'Settembru mad-dinja kollha, ma aħna għandna din ir-rabta sabiħa illi turi illi aħna nifmu tassew il-valur kbir ta' dillom. U għalhekk nixtieq illi niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija fil-waqt illi napprezzaw ħafna dillom li hi omna l-koll. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraqt in-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena tribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex titolbu għalija lil Mulejja tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. U Alla meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li ommu tiqaf f'dejh u tbati miegħu. Għati li knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu semm ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U ġie mismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Flimkien, fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Fik Mulej jien nistken, tħallini qatt ninfixel, fil-ġustizzja tiegħek eħlisni, ressaq widintek lejja, fittex eħlisni. Flimkien, fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Tassew blata tiegħi u fortizza tiegħi int. Fġieħ ismek mexxini u wassalni flimkien. Fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija għax int il-ken tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int ħlistni Mulej Alla veru. Flimkien. Fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Jien fik nitma' Mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk hi xortija. Eħlisni minit l-edewwa u minn dawk u minit dawk li jeħduwa kontrija. Flimkien, fit-tiba tiegħek Mulej salvani. Kemmi kbira t-tiba tiegħek Mulej li jien terfajt għal dawk li jibżgħu minnek, li jien tħejjejt għal dawk li jafdaw fik quddiem il-bnedmin.
sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-Batija fuq salib imdender. Ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak l-imrar bl-uġieħ mitmuma, nifed sejf inniket. Kemm Batija f'qalb muġuha li ma dwejjaq li jifnuha, ħasset l-om imbierka. Xweġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-Batija l-om lil bina Alla. Qalb kull bniedem tħossa għalija lill-om Kristu u kemm tibkija x'ħin tara f'dik il-ħasra Sara. Min ma jħossi dwejjaq tagħha x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħa f'niket kbir ma' bina. Għad nubiet tal-poplu l-ħati li Ġesu iratu ibati taħt is-swat bla ħniena. Rat lil bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajn ta' mħabba għalija, iġġalni nħoss dik il-batija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba li tħallija għad tittabba imħabti għal Kristu. Qaddisa isma' talbi dawk il-pjagi għedli f'qalbi tibnek Ġesu msalla. Aqsam miegħi dit batija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki bnubieti fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbierka qalbina uri miegħi din il-ħniena biex inħoss l-indiema. Mew Ġesu qed qudiemi fuq il-pjagi ikun biss kliemi u l-passjoni tiegħu. Iġġalni nħoss il-pjaga fija, is-salib u kull tbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbierka jaqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintelef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek ħarisni. Żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Glorja u tifħir lila Kristu. Glorja u tifħir lila Kristu. Ħinja l-Verġni mqazza Marija, għaxi sħaq ila l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet idejn is-salib tal-mulej. Glorja u tifħir lila Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa, Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxiplu l-maħbub wieqaf f'dejha, qal lill-ommu Mara hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Wieħed mir-ritratti kommoventi tal-aħħar f'pajjiżna kien juri jitanqu żewġ ommijiet li għaddew u għaddejjin minn dbatija kbira u ġieħ trement. Żewġ ommijiet li kellhom jiffaċċjaw l-agħar esperjenza li qatt tista' tgħaddi minnha, it-telfa ta' wliedhom u t-telfa tagħhom f'ċirkustanzi traġiċi. Dawn iż-żewġ ommijiet, Pelinkaja u Jean Paul Sofija, huma espressjoni mill-aktar attwali ta' dak li niċċelebraw għada bit-tifkira tal-Madonna tad-Dururi. Dawn l-ommijiet imkisra qed jistennew ġustizzja wara t-telfa ta' wliedhom bħalma qed jistennew ukoll ommijiet oħra. U żgur li għandu jsir dak kollu possibbli biex il-ġustizzja sseħħ u biex ikun jidher li qed jittieħdu l-miżuri kollha possibbli għal dan il-għan. Imma rridnu niftakru li t-telfa tagħhom se tibqa' ġerħa kbira ħajjithom kollha. Huwa vojt li qatt ma jintela. Magħhom nistgħu niftakru llum f'tant ommijiet oħra
li għaddew u għaddejjin minn tbatija speċjalment minħabba dak li jiġri lil uliedhom. Marija taħt is-salib hija Marija li tgħaddi mill-aktar mumenti ta' tbatija. Qiegħda fejn bina msallab u taf li bina m'għamilx li fġid. Spiċċa imsallab minħabba xibka ta' ħażen, minħabba l-ħażen istituzzjonalizzat. Ma kienx l-uniku mument ta' tbatija għal Marija. Ħajjeta kienet immarkata minn tbatija f'mument jew ieħor. Sa mill-ewwel ġrajja meta niltaqgħu magħha fil-mument ta' tnissil ta' Ġesu, meta Ġesu beda jeżisti għax tnissel, imma kien għadu ma jidirx, ifittxet li tipproteġih u li tħarsu. Ma biex tħares il-ħajja tiegħu meta kien għadu żgħir u biex tagħtih sapport bħala meta kiber, tgħaddi minn diversi waqtiet tal-tbatija. Fil-ġuri li għadda Ġesu għat il-passjoni li waslet għal-mewt tiegħu, għandna kull tip ta' ħażen. Għandna min jagħmel il-ħażen u min iħalli l-ħażen isir għax ma jerfax ir-responsabilità tiegħu. Marija taħt is-salib taqsam id-tbatija ma' bina, il-komfort prinċipali li għandu bina Ġesu fil-momenti tal-aktar tbatija. Wkoll għalih l-akbar sinjal ta' tama li dak ma kienx it-tmiem l-aħħar mument, ma kien il-passaġġ għal ħajja ġdida tar-rebħa fuq il-mewt. U nixtieqkom tinnutaw kif huwa sewwa sew f'dan il-waqt fil-mument tal-akbar tbatija li Ġesu jagħtihilna bħala omna. Meta jdur fuq Marija u jgħidilha hawn ibnek u jdur fuq Ġwanni u jgħidlu hawn ommok bħalma smajna fl-Evanġelju skont San Ġwan, hemmhekk Marija ssir l-umanità u ssir propju dan waqt l-akbar esperjenza ta' tbatija biex aħna niftakru wkoll fil-mumenti ta' dlam li dejjem għandna dil-om li tipproteġina u li tħarisna. Illum nitolbu il-Marija biex tkun l-om li tħarisna u li nħossuha magħna speċjalment fit-tbatijiet tagħna. U nirrekmandawla l-Marija llum speċjalment l-ommijiet dejn is-sodda ta' wliedhom morda, dawk li tilfu l-eżiż tagħhom u dawk li tilfu l-eżiż tagħhom ukoll b'mod traġiku. Dawk li għandhom wliedhom il-ħabs, dawk li qed jgħaddu ħajjithom fid-dmugħ u fit-tbatija, dawk li għaddu l-jieli bla ma jgħalqu għajn ma' għajn u dawk li għandhom qalbhom maqtuha. Illum nitolbuha wkoll il-Marija mhux biss il-protezzjoni u l-għajnuna tagħha, imma wkoll li aħna nitalmu bħala nieqfu b'imħabba ma' tant nies li għaddejjin minn tbatija. Hawnhekk f'dan il-post fil-Parlament, post ta' responsabiltajiet kbar, nitolbu biex kull min jagħti semu għal ġid tal-pajjiż jagħmel dan b'impenn u b'solidarjetà, speċjalment ma' dawk li qed ibatu, miżuri biex jittaffew it-tbatijiet ta' tant nies. U nixtieq jien insellem il-Madonna tad-Doluri bil-poeżija ħirġa mill-qalb ta' Rużar Briffa li kitibha 80 sena ilu is-sena l-Anja tal-Imnikket. Poeta m'għandu xejn xoffri l-Madonna ħli fin-niket tiegħu, imma fiha isib il-faraġġ għax biss tista' sserraħlu qalbu bl-imħabba ta' li taf toffri ibiss. Jgħidlek Rużar Briffa, o Madonna tad-Doluri, mhux il-wart jinfittix tħansebbaħ darek u nfawwaħlek il-altarek, imma x-xewk minn qalb ix-xari u l-olliq marrat musfari, o Madonna tad-Doluri dana biss
U Madonna tad-Duluri, l-oħrajn ġew u bid-deb amru lil darek u bil-ħaġar sawru altarek. Jien biss kont il-barrani mingħajr wart u depilani, jiena biss. U Madonna tad-Duluri, ma stmerrejtx int li mnikket ġewwa darek, imma tbissimt minn fuq artalek. Kollok ħlewwa, kollok ħniena, serraħt int lil-qalb jiena inti biss. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Madonna tad-Duluri nitolbuk mulej biex narfu intaffu d-batija ta' tant nies illi bħalissa dejjin mit-tol tal-ħajja jew minn dlamijiet fil-ħajja tagħhom jew miweġġat fil-ħajja tagħhom nitolbu. Niftakru llum f'Papa Franġisku li għad l-isptar u li għandu bżonn it-talb tagħna wkoll nitolbuk mulej biex ifieq u tgħinu ħalli jkun b'saħħtu ħalli jista' jkompli jaħdem għal-ġid tal-Knisja u tal-umanità nitolbu. Nitolbu għal dawk l-ommijiet illi tilfu l-uliedhom, speċjalment anki b'telfa traġika, nitolbu biex inti mulej tipprovdilhom l-għajnuna li jeħtieġu fil-weġġat tal-ħajja tagħhom, nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, paċi fl-Ukrajina, fil-Palestina, f'tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-vjolenza, il-ġlied mibeda, nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif turina l-om tiegħek li tieqaf magħna dejjem f'ħajjitna, aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment anki raba tagħna, niftakru fihom illum bożza u nitolbu ħafna bżonnijiet tagħhom biex il-mulej jilqahom fih danu u jagħtihom il-paċi u l-ferħ bla tmiem miegħu fis-sema, nitolbu. U nitolbu biex għal kollha li jaħdmu hawnhekk, li jagħtu s-sem tagħhom kemm bħala membri parlamentari kif ukoll l-istaff kollu l-ħaddiema kollha hawnhekk jaħdmu biex ikunu ta' servizz tas-sew għal tant nies, speċjalment ukoll għal nies li għaddejjin mid-tbatija nitolbu. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Inbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Inbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
Ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Għat-tifħir ta' ismek u għall-ħanin il-qattalb u l-offerta li qegħdin nagħmlulek. Ġiet Verġni Mqazza Marija li x'ħin kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, fi ħnina kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. U faħruk inberkuk u nxandru l-kubur tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita ta' tlid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewiet ma' serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ora ta' smewiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-ora ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Marija, ma' San Ġosep, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jda fl-art.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، أغفرنا ضبيتنا بحال ما نغفر من هاتي علينا، لا تدخلنيش في تجريب، إذ أهلسنا من الدنيا. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيب وإحنا نعطيك الباجي في زميلنا، باش نكونوا هيلسا دايم الذنوب ومحارسة من كل انكويت، احنا ونستنوا ونتماو لينا والميجيا السلفاتور تانا جيسو كريستو. مولي جيسو كريستو اللي يت الأبوستل تياك نحل لكم السلام، نعطيكم السلام تياي، لا تحرس لين ذنوبيتنا، إذا حارس لين الفيدة الكنيسة تياك، أعطيها السلام ولا ضل ينترت فيها، انت اللي تعيشوا السلطان على دايم تدايم. الباce المولاي تكون دايم معكم. ناتو الباce لشوشي. حروفتلا لتنهي ذنوبيت الدنيا هنا لينا. حروفتلا لتنهي ذنوبيت الدنيا هنا لينا. حروفتلا لتنهي ذنوبيت دانو الحروف تالا دانو اللي ينحي ذنوبيت الدنيا هن ينداو كل يوم مستيدنا لكلة الحروف. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna niftakru fin-niket tal-Verġi Mqaddsa Marija, intemmu fina għal-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.